L-enerġija li kellna fl-2013 għadha magħna llum il-ġurnata. Sostna dan id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista u l-Ewroparlamentari Eliksa Ġus-Saliba waqt li kien qed jiġi intervistat mill-avukat Amanda Spiteri Grek fil-programm X-Ray fuq One. Brabta ma' raba rebħa konsekutiva għal Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali, huwa tenna li Gvern Laburista nata l-fiduċja għax il-poplu Malti wawċi fhem li wara diversi snin fit-tmexxija baqa' jkun mimli enerġija u tama għal-futur. Is-sinifikat ta' raba rebħa x'inhu? Illi il-poplu baqa' jaraf illi l-istess enerġija, l-istess ħeġġa biex nkomplu nieħdu l-pajjiżna l-qudiem li kellna fl-2013 għadha magħna llum il-ġurnata wkoll, kważi 14-il sena wara. Naħseb jien għalija dik l-iktar ħaġa li tatni sodisfazzjon. Waqt dan il-programm id-deputat mexxej tkellem dwar il-valuri li jsawru lill-Gvern Laburista, ewlenija fosthom hija l-għajnuna li dejjem tal il-persuni inqas ixxurtjati fis-soċjetà tagħna. Dan minkejja li ħaddieħor dejjem kien jara din ir-realtà tal-ħajja bħala perċezzjoni. Fil-fatt huwa sostna li l-prinċipji tal-mobilità soċjali u l-ġid li jitqassam mal-Maltin u l-Awċin jibqgħu priorità. Għalija l-Partit Laburista huwa l-unika partit illi jirrispekkja dak il-valur. Illi persuna it-tfal li huma ta' nies illi ma kellhom l-ebda privileġġ f'ħajjithom jistaw ikollhom l-opportunità li javvanzaw. Dawk illi m'għandhomx leħem, m'għandhomx vuċi, jista' jkollhom xi ħadd illi jirrappreżentuhom għal ħadd ieħor dawn in-nies kienu perċezzjoni. Il-faqar kien perċezzjoni, il-problemi soċjali kienu perċezzjoni, għalina li għamilna dan il-ġid kollu. Li t-tifel tal-ħaddiem jista' javvanza. Jiena li dak huwa l-Partit Laburista. Dik hija ċertifikat. Jiena li dak huwa l-Partit Laburista. Sa dan it-tant l-Ewroparlamentari Laburista tkellem fuq il-ħidma sfiqa tiegħu fil-Parlament Ewropew, fost l-oħrajn meta kien strumentali biex l-Unjoni Ewropea għaddit liġi li tirrikjedi lil manifatturi ta' apparat elettroniku ġdid illi jkollhom USB-C biex jiċċarġjaw. Hawn spjega li bħalissa għaddej b'ħidma kontinwa favur aktar liġijiet li jsaħħu d-diġitalizzazzjoni fosthom rabta mal-protezzjoni tal-informazzjoni privata ta' kull ċittadin. Dan fil-waqt li għaddej negozjati biex tiddaħħal liġi dwar kemm ħin persuna tqatta fuq il-pjattaformi diġitali. Li ħankun qegħdin nirregolaw għall-ewwel darba hija dak li jgħidulu l-addiction, l-online addiction. Biex naraw illi pereżempju infinite scrolling. X'inhu infinite scrolling? Inti tibqa' tiscrollja mingħajr inti issa kull darba li ħatibda tidħol f'daw il-pjattaformi fost oħrajn Instagram, l-ewwel ħaġa li ħajkun qed jitolbok hija li tirregola l-massimu ta' ħin li tista' tqatta' fuq dik il-pjattaforma kuljum. Ġifieri kif intaqbes ċertu ħin da ħajjimmarkalek jgħidlek ismani. Fejn tidħol infinite scrolling hu parental controls fuq it-tfal li daw ħajkunu jistgħu għall-inqas jikkontrollaw ikunu jafu fejn qed jidħlu. U fejn qed jidħlu t-tfal.